Permezz tal-imdinja tal-ilma rridu nkomplu nqajmu kuxjenza dwar il-ħtieġa li nkunu sostenibbli fl-użu tal-ilma. Mhuwiex b'kombinazzjoni li l-użu sostenibbli tal-ilma huwa wieħed mill-għanijiet tal-ġnus maquda għal żvilupp sostenibbli. Huwa qan tagħna l-Maltin u l-Awċin ukoll. Jekk tieqaf taħseb ftit, tinduna kemm l-ilma huwa neċessità f'kull ħaġa li nagħmlu. Biex insajru, biex innatfu, biex nieħdu ħsieb ta' nanfusna. Fuq il-post tax-xogħol ifisser li mingħajr din ir-riżorsa naturali m'hemmx ħajja. Għalhekk l-immaniġjar ta' dan l-ilma huwa kruċjali u għandu jsir b'mod ħolistiku. F'Malta l-akbar konsum tal-ilma huwa mid-djar tagħna. Pereżempju, kont taf li persuna tuża madwar 100 litru ta' ilma kuljum? Hemm min jaħseb li l-ilma jinħela l-aktar b'konsum ta' appliances bħal washing machine pereżempju. Imma fil-verità l-ilma jinħela l-aktar fil-kamra tal-banju. Għalhekk li qed inqasmu il-water saving kits f'kull lokalità madwar Malta u Għawdex, bilan li nibdew innaqsu l-konsum ta' din ir-riżorsa tant importanti. Bħala Ministeru għall-Enerġija, l-Intrapriża u l-Iżvilupp Sostenibbli, qed inħarsu li nħolqu miżuri li jindirizzaw l-iskarsezza tal-ilma u fejn iċ-ċittadini jkollhom aċċess għall-ilma tajjeb b'mod sostenibbli u effiċjenti. Il-ħela ma tagħmel ġid lil ħadd. U flimkien nistgħu niksbu bidla li tanti meħtieġa. Għalhekk ejjew naħdmu sabiex nissalvagwardjaw din ir-riżorsa kritika wara kollox għall-benefiċċju ta' kulħadd.